Araw bliema għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem lil kull waħda u wieħed minnkom f'isem il-mulej. Ejjew bħerqa kbira ngħaddu mal-mulej dan il-ħin qaddis. Illum qed niċċelebraw qudiesa għall-għaqda fost l-insara. Nhar is-Sibt li ġej 18 ta' Jannar tibda il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu inti r-raj it-tajjeb tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mulej inti sultan ħanin tagħna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej Ġesu inti triq il-verità u l-ħajja, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
ilqa bislim mulej it-talb tal-poplu tiegħek u għamel il-fidili kollha ikunu qalb waħda fit-tifħir tiegħek u fl-indiema ta' kulħadd biex tispiċċa l-firda bejn l-insara u l-Knisja kollha f'xirka waħda u sħiħa tħaffef ferħana lejn is-saltna tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra lil-Lut. Ħuti. Billi l-uliet għandhom l-istess demm u ġisem, Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom biex mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt f'idejh, jiġifieri x-Xitan, u jeħles lil dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal amorhom kollu. Għax ta' bilħaq, mhux lill-anġli rid jgħin, imma lill-uliet Abraham. Għalhekk kellu jkun jixbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għal dnubiet il-poplu. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab, jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-pat tiegħu. Flimkien? Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-pat tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu. Għarfu l-ġnus bla mejjel tiegħu. Għannulu doqqulu xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Flimkien? Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-pat tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Flimkien? Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-pat tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u lied Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe huwa Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-pat tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-pat tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-pat li għamel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil Iżak. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-pat tiegħu. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Dak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġagbu u Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha. Resaq leha qabada minida u qajjimha. U d-deni ħalliha u bdiet isservihom. Fil-għaxija mbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-Xitan. U quddiem il-bieb inġabret il-belt biħġara. U fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart. U ħareġ għadd kbir ta' xjaten li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada filgħodu kmieni qabel ma żernaq qam
ħareġ u mar f'post imwarrab u qatt hemm jitlob. Xmunu sħabu l-oħrajn marru jfittxuh. Kif sabuh qalulu kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom ejjew immorru band oħra fl-irħula tal-qrib ħalli nippriedka hemmhekk ukoll għax għalhekk ħriġt. U dak il-Galilija kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ixjaten. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min jumejn ilu ġifieri it-tnejn, fl-ewwel qari bdejna naqraw siltiet mill-littra lil Lut. U għandna bosta ġimgħat nisimgħu siltiet minn din littra sabiħa. Fil-fatt ħlif xi eċċezzjonijiet żgħar, meta hemm xi festa partikulari, sa 8 ta' frar ħankunu qegħdin naqraw dawn is-siltiet minn din littra. Waħda mill-littri imsejħin ittri apostoliċi tat-Testament il-ġdid. Ma nafux min kitibha, però min kiteb din littra dil-kitba spirata mnebħa minn Alla kien bravu ħafna fit-teoloġija. Għandu riflessjonijiet qawwija u sbieħ fuq Kristu li huwa is-saċerdot etern. Fis-silta tal-bieraħ u anke dik tal-lum, l-awtur ta' din littra lil Lut qiegħed jisħaq fuq li Ġesu huwa Alla u bniedem, mela id-divinità ta' Ġesu u l-umanità tiegħu. Fil-fatt qalilna llum li billi l-uliet għandhom l-istess demm u ġisem, Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom, mela sar wieħed minna. U anki iktar l-isfel illum jgħidilna għalhekk kellu jkun jiġbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil. Dan hu l-mulej Ġesu, dan hu l-mulej Alla tagħna. Jersaq qrib tagħna. Isejħilna biex nersqu lejh. Isejħilna biex nidħlu f'qalbu u nagħmlu esperjenza tiegħu li huwa kif qalilna llum l-awtur tal-ittra lil Lut huwa ħanin u fidil. Il-mulej jixtieq idewqek. Int min int. Ixini l-istorja tiegħek. Il-mulej jixtieq idewqek illum il-ħniena u l-fedeltà tiegħu. Kemm hu sabiħ il-kliem li llum smajna imħabbar lilna fis-salm responsorjali meta qalilna fitxu l-wiċċu li kien kollu. U dik ix-xewqa tagħna li nfittxu l-wiċċu, fejn infittxu lilu. Aħna xi ħadd għażiż infittxuh. Infittxu li niltaqgħu miegħu jew magħha, jkollna ritratt tiegħu jew tagħha. Infittxu l-wiċċu, ejjew infittxu l-mulej, ejjew nixxenqu għalih kif in-nies ta' żmien Ġesu għamlu. Ġesu kien qed ifejjaq in-nies, ifejjaq il-morda dawk maħkuma mix-xitan, u n-nies kienu ifittxuh ta' bilħaq biex jirċievu minn għandu l-fejqan. U darba minnhom ukoll filgħodu kmieni marru jfittxuh u qalulu l-Apostli kulħadd jistaqsi għalik, kulħadd jixtieqek. U inti qiegħed tistaqsi għall-mulej, qiegħed tfittxu, tixtieq tiltaqa' miegħu, tixtieq tisma' l-kelma tiegħu, tixtieq tilqa' il-maħfra tiegħu, il-ħniena tiegħu. Qiegħed tfittex lill-mulej, int illum ħadd tistaqsija l-mulej. Il-mulej Ġesu ġie biex ifejjaq mhux biss il-ġisem tal-bniedem imma lill-bniedem kollu kemm hu. Flimkien magħna Ġesu jitlob lill-missier li qatt ma jieqaf jieħu ħsieb ta' wliedu. Ngħidulu għalhekk wara kull talba salvana mulej. Salvana mulej. Mulej il-Knisja tiegħek hija maħkuma minn ħafna firdiet fost l-insara, ippersegwitata f'ħafna pajjiżi u feruta bid-dnubiet tagħna. Saħħaħa u ġeddida dejjem bil-grazzja tiegħek nitolbu Salvana mulej. Ħafna popli għadhom qed ifittxuh b'qalb sinċira.
ibatilhom nies qalbina biex iħabbrulhom l-imħabba li wrejtna f'ibnek Ġesu, nitolbu. Salvana Mulej. Ftakar f'dawk fostna li qegħdin ibatu fir-ruħ u fil-ġisem, fejjaqhom u dawwalhom fid-dwejjaq tagħhom, nitolbu. Salvana Mulej. Qabel ma aħna stess ġejna nfittxuk, inti sejjaħtilna u sirt bniedem biex tagħtina lilek innifsek. Iqaf magħna fil-mixja tal-ħajja tagħna ta' kuljum, nitolbu. Salvana Mulej. O Alla Missier, eħlisna minn kull deni li jista' jeqret il-ruħna u l-ġisimna u għallimna fl-imkien miegħek innaqsu d-batija ta' ħutna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna li bata u mieta lina u issa huwa glorifikat għal dejjem. Amen. Ta'kom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej ma jistoqlix. Għat-tifħir glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja kollha tiegħu. Qegħdin niċċelebraw Mulej it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-ħnina tiegħek biex dan is-sagrament ta' tjieba ikun għalina s-sinjal tal-għaqda u r-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna għal fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. X'hekk sewwa u xieraq. Xieraq tas-sew li nroddulek ħajr. Tajjeb u sewwa li nsebħuk Missier Qaddis għax int waħdek Alla ħaj u veru qabel kull żmien u tibqa' l dejjem u tammar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja għamilt il-ħlejjaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u tenni l ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu tajja blat ta' anġli li lejlu nar jaqduk, jitaxqu bis-sebħ tiegħek u bla qiegħda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-ħlejjaq kollha tal-art li bleħinna jfaħruk, nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Infaħruk Missier Qaddis għall-kobor tiegħek, għall-erf u l-imħabba li bihom int għamilt kollox. Ħallaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu fidejk id-dinja kollha biex jieħu ksiba, ħalli jaqdi lilek waħdek, ħalliq tiegħu u jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qatx għar-rieda tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti raw intom jistennew is-salvazzjoni. U int Missier Qaddis hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġni, għadda ħajtu fostna
u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin, biex itemm il-ksib ta' mħabtek tal-ilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna malih li mietu rxox talina min għandek missier fuq dawk li jemnu bagħad bħala l-aqwa don l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u id-demm ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallinna bħala patt għal dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek missier qaddis u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħal ħobs birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll ħal-kalċi bl-imbit ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqargu l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluh fil-lemin tiegħek. U aħna nistennewh jiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-demm tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek. Għamel fit-tjieba tiegħek li daw kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispirtu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-sliem ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-kollu lidek missier ħanina tina li mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin tiegħek inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn mal-ħlejjaq kollha meħlusa mit-taħsir ta' dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna,
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Sawwa fuqna mulej l-ispirtu ta' mħabtek biex bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek daw kollha li jemmnu fik ikunu għaqda waħda bejniethom fil-qadi ta' dmirijiet tagħhom ta' tjieba. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Church Trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talbtana eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talbtana. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk tal-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru li min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka
inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il
il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna palma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina
u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġa. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dej marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Der. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kawba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem bis-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin midwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-faraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Roccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-odus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġdu l-qaddisin kollha tiegħu.